kien għadu jgħidilhom dan, resaq lejh wieħed mill-kapijiet, inxteħed f'riġlejh u qallu: Binti ississa għadha kemm mietet, imma int ejja qiegħed idek fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm, resqet lejh minn wara u messitlu it-tarf tal-libsa, għax bejna u bejn ruħha qalet: imqar jekk immiss il-libsa tiegħu infieq. Ġesu dar lemaħa u qalilha: għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess il-mara fieqet. Meta daħal għand il-kap, Ġesu ra id-daqqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ. U qalilhom: warbu, għax it-tifla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Iżda hu keċċa n-nies il-barra, daħal, qabad id it-tifla u din qamet. U din l-aħbar xterdet ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Inti tersaq lejn il-mulej bil-fidi li jistenna minnek. Nies li kienu għaddejjin minn ċirkustanzi ta' qtil qalb u wiebsa ma ħarġux id-diżappuntati meta fitxew l-għajnuna ta' Ġesu. X'ressaqhom lejn Ġesu? Għax fitxew xi miraklu? Jew għal xi kelba ta' faraġġ fit-tiġrib li kienu għaddejjin minnu? X'istenniet li Ġesu jagħmel għalija, il-mara li kienet sofrit ħafna għal 12 sena sħaħ? U x'istenna li Ġesu jagħmel għalih, il-missier b'qalb maqsuma li kellu bintu qiegħda tmut? Ġesu ittamhom meta kien jidher li ma kien baqa' ebda tama. Għax it-tama tiegħu kienet biss falla. U l-issen kliem ta' tama lil-mara: qawwi qalbek binti, biex fija jinbet in-nar tal-fidi. Il-fidi tiegħek fejqitek. Ġesu wkoll ta' tama difina lill-missier li kien għadu kif tilef bint għażiża. Il-kap tas-sinagoga wera kuraġġ u rriskja biex irrikorra għand Ġesu bil-miftuħ u biex stieden iċ-ċanfir ta' sħabu u niesu. Anki l-bikkejja li kera daħku bih. Minkejja dan, Ġesu qabad it-tfajla minn ida u ħelisa minn ħalq il-mewt. Fiż-żewġ ċirkustanzi naraw kemm Ġesu kien jagħti każ personali tal-bżonnijiet tal-oħrajn u kemm kien dejjem lest biex ifejja u jerġa' jagħti l-ħajja. F'Ġesu naraw l-imħabba infinita ta' Alla timmanifesta ruħha lejn kull individwu fil-waqt li hu jagħti minnu nnifsu b'mod komplet u b'libertà lil kull persuna li jiltaqa' magħha. Int tersaq lejn il-mulej b'tama u b'kunfidenza li hu sejjer jisma' it-talba tiegħek u jaġixxi? Mulej, inti tħobbna b'mod individwali b'imħabba unika u personali. Miss lil ħajti
bil-qawwa tiegħek li ssalvani, tfejjaqni u terġa' tagħtini l-milja tal-ħajja. Għatini l-għajnuna biex ninata kolni kemm jien servizz għall-oħrajn. Amen.